ir-reazzjoni tiegħek u jekk tħoss rigret sal-mod ta' kif kien trattat. Mhux ħanaddi kummenti dwar dak li qal Dr. Farrugia, nsellimlu minnaw, għandi kull rispett personali lejh u nirringrazzjah tax-xogħol kbir illi jagħmel għal Partit Laburista. Lu? Ġir ma nistgħux insaqsu dwar. Saqsi kemm trid dik hija tweġiba tiegħek. Inti ġeltu jirriżenja minħabba dak li qal fuq Audrey Demicoli. Int qed tgħidlek u qed jgħid din hija gidba. Min qed jgħid il-verità? Mhux ħansit ma dak li diġà qed li kelli ngħid dwar il-każ ta' illi ġara fl-aħħar ġimgħat. Angelo Farrugia qal li inti mxejt miegħu b'mod ventigattiv, krudili u diżonest. Ħanoqogħdu nagħmlu din il-xismu. Mistoqsijiet kollha li ħadd tagħmilli dwar dan il-każ, jieħ ngħidlek din it-tweġiba. Issa jekk tittoqgħod tagħmel hekk. Le, ma bħala ex-deputy leader naħseb għandu portata dar-raġel. Iva. Ma ħaqqux risposta b'xi mod? Il-minnaħa tiegħi kif qal huwa tajjeb huwa stess, Dr. Farrugia, hemm motu ċaru tont ftehim li ma nikkummentawx. Naħseb li l-poplu Malti Wawġi għandu dritt ikun jaf min huma dawn il-kontratturi, min huma. Min-naħa tagħna aħna nitkellmu man-negozji, m'għandniex problema li nitkellmu man-negozji, dan huwa moviment tal-ħaddiema u moviment ta' min jħaddem. Ma tħoss li huwa kemm fl-interess tal-partit u anke fl-interess tal-accountability li tagħti spjegazzjoni anke biex dal-mistoqsijiet ma jibqgħux ikarkru tul il-kampanja elettorali kollha? X'mistoqsijiet? L-allegazzjonijiet li għamel Angelo Farrugia. Dr. Farrugia m'għamilx allegazzjonijiet. Jien nistiednek biex taqra sewwa x'qal Dr. Farrugia f'dan ir-rigward, fir-rigward tal-kuntatti, tara t-tliet mistoqsijiet li kien hemm dak ir-rigward it-tweġibiet tiegħu, min-naħa tiegħi mhux ħanikkummenta dwar dan il-każ. U qed jgħid li inti l-ftehim diġà ksirtu darbtejn. Mhux ħanikkummenta. Min-naħa tiegħi mhux ħanikkummenta dwar dan il-każ. Għal-Partit Laburista għalik, ġewe, case closed, ġifieri dit Angelo Farrugia. Il-każ ta' Dr. Farrugia nerġa' ngħid m'għandix iktar x'nikkummenta jien.